Il-poplu tal-Vandea tilef il-ġlida tiegħu kontra rivoluzzjoni. Imma l-kontra rivoluzzjoni tagħhom ma spiċċat. Ispirati minn dil-ġlieda bosta Franċiżi mhux biżammew il-Kattoliċiżmu tagħhom, imma la ħafna snin irrifjutaw li jkollhom x'jaqsmu mal-valuri imxajtna u misħuta tar-Rivoluzzjoni Franċiża. Iżda l-kontra-rivoluzzjoni ma seħħitx biss ġewwa Franza, seħħet ukoll hawn Malta u f'partijiet oħrajn. Fl-1791 il-Gvern Repubblikan Franċiż ordina l-konfiska tal-artijiet kollha li l-Ordni tal-Kavallier ta' San Ġwan kellhom ġewwa Franza. Bidiet ostilità bejn iż-żewġ naħa bejn il-Kavallier ta' San Ġwan u r-Rivoluzzjoni. Tant fl-1794 bosta Franċiżi, bosta kavallieri u Maltin ingħaqdu mal-Ingliżi ġewwa port jismu Toulon u hemmhekk ħadu sehem fl-assedju ta' dan il-port. Hemmhekk kienet l-ewwel battalja, l-ewwel rebħa li għamel Napoleon. Napoleon u l-Franċiżi ma ħaffrulhomx il-kavallieri. Tant illi il-Franċiżi mexxi minn Napoleon meta kull fejn ħadu dew jikkonfiskaw l-artijiet. Fl-1796 u l-1797 il-Franċiżi ħadu l-Italja ta' fuq u daħlu l-Ruma. Il-Papa Piju VI spiċċa priġunier. Fl-1798 Napoleon imbarka biex jinvadi l-Eġittu u fit-triq waqaf Malta. Hawnhekk tibda il-kontrrivoluzzjoni tal-Maltin. Immexxi il-Maltin quddiem il-ħakma l-ġdida tal-Franċiżi, il-ħakma tant tirannika, antiklerikali, tobot ir-Reġjoni Sranija, irribellaw. Kontrarju dak li ħafna jaħsbu, il-ġlieda tal-Maltin kontra l-Franċiżi ma kienx sempliċement ġlieda għall-indipendenza, ma kienet ukoll ġlieda kontra l-valuri tar-Rivoluzzjoni Franċiża. Il-Maltin ta' Kattolċi irrifjutaw dawn il-valuri u bdew il-ġlieda tagħhom. Nafu li bejn l-10 u 12 ta' Ġunju 1798 il-flotta Franċiża fit-triq ta' lejn l-Eġittu waqfet Malta u ħadidha minn ejdejn il-kavallieri. Fi ftit żmien il-Franċiżi daħlu s-sistema liberali mażonika tagħhom u din kellha tqajjem reazzjoni. Tant li fit-2 ta' Settembru 1798 hekk kif il-mewġa ta' serq u sagrileġġi fil-Knisja bdiet tinfirex, beda l-irvel tal-imdina. Nafu l-istorja illi kienu marru l-soldati Franċiżi biex jisirqu l-kunvent mill-kunvent tal-Karmlu tal-imdina u l-Maltin qamu fir-rvel. L-infirex ma' Malta kollha u mblokkaw lill-Franċiżi ġewwa l-Belt Valletta. Il-Maltin organizzaw l-irvel taħt numru ta' kapijiet imqasma skont il-lokalitajiet. Huma talbu l-għajnuna tal-Portugiżi, l-għajnuna tal-Reta Napli, għaliex għax Reta Napli għalkemm Malta kienet taħt il-Kavallier, Napli kienet tagħmel parti Malta kienet tagħmel parti mis-saltna ta' Sqallija u ta' Napli. U l-Ingliżi li bagħthom ir-Reta Napli f'dan il-konflitt biex jgħinu l-Maltin. Dal-konflitt intemm bit-tkeċċija tal-Franċiżi fl-1800. Matul dan l-imblokk seħħet l-aktar ġraja magħrufa. Dak tal-attentat ta' Don Michel Scerri u sħabu biex jieħdu l-Belt Valletta. Tajjeb ngħidu xi ħaġa fuq dan il-personaġġ, dak li wassal għal martirju tiegħu. Bħala Michele Arcangelo Giuseppe Don Michel Scerri gawda minn trobbija relattivament privileġġjata fi żmien il-Kavallier ta' San Ġwan. U kellu edukazzjoni eċċellenti, studja l-filosofija u l-matematika f'bosta Università Ewropej. Wara li ritorna Malta ġie ordinat saċerdot u tad-dar tiegħu sabiex f'Ħażebbuġ titwaqqaf skola l-tfal żvantaġġati. Aktar tard sar professur fl-Università ta' Malta u kien joqgħod il-Belt Valletta. Meta l-forzi ta' Napoleon keċċew lill-Kavallier ta' San Ġwan, mill-qwa għal-bidu dawn il-Franċiżi kemm xi Maltin laqgħuhom għax kellek Maltin li kienu wkoll influenzati mill-valuri tal-Illuminizmu. Madankollu kif rajna r-rivolta tal-Maltin bidiet. Don Michel
kellu rwol ewlieni fil-kumplott biex waqqgħu l-Franċiżi li kienu rtiraw mill-bliet u daħlu wara t-swar u daru madwar il-port il-kbir. Dan il-konflitt kien ħoloq biex ngħidu kollox kien ħoloq ħafna dbatija fost il-Maltin. U għastmat li mietu mal-20,000 Malti, Maltija f'dan iż-żmien. Kien hawn ġuħ kbir, dbatija. Imma Don Mikil kien determinat li waqaf da kollu. Billi il-pjan kien li flimkien ma' gruppi oħrajn ta' Maltin bil-moħbit l-belt għajmu l-vellu jkeċċu l-barra l-Franċiżi. Min barra l-belt kellhom isibu għajnuna minn Vincenzo Borg, Emanuele Vitale u Francesco Saverio Caruana, l-mexxejja tal-Maltin. Madana kollu l-kumplott falla. Incidentalment kienu nqabdu kien ġew innotati xi Maltin moħbijin ħajjeħdu sem livell u fi 17 ta' Jannar ġew arrestati u wara li rċieva talb mingħand l-isqof Labini Don Mikil Xerri u sħabu fosthom il-famuż kursar ta' Riġni Korsikana Guglielmo Lorenzi ġew kundannati u maqtula fil-pjazza tal-Palazz. Qabel mewtu huwa tal-arloġġ tal-fidda tal-but li kellu fil-but lill-uffiċjal li kellu tal-ordni biex jisparalu u talab li jiġi spirat il-mira tkun ġo qalbu. Fl-aħħar kliem tiegħu kien Mulej ħennalina, viva Malta. Don Mikil Xerri kellu 61 sena meta miet. U sħabu fosthom il-kursar li ġa semmejna Guglielmo Lorenzi, Dummiju Żgħir ġew mitfuna ħdejn il-Knisja ta' San Publiu l-Furjana. Hemm ukoll monumenti fakkar is-sagrifiċċju tagħhom il-belt. Wara dan kollu Malta saret protettorat u aktar tard kolonja tal-Ingliżi. Matul din il-ġwerja mietu kif edna 20,000 Maltin u kien hawn dbatija kbira. Iżda nistgħu ngħidu li ċertu punt il-kontrrevoluzzjoni Maltija irnexxiet hekk kif l-impulsi rivoluzzjonarji ġew mbeda minn dan l-gżejjer għal aktar minn 100 sena.